Għal-fjura tax-xitla biftit il-maġiri tara tiftaħ tikber dak il-lewn sabiħ jak tikber l-imħabba biftit ta' tjubija li t-tifem u tader u l-inkwit tinsiħ l-imħabba trid taħfer l-imħabba trid tader l-imħabba tistabar l-imħabba taf tħen li kieku taf taħfer bħal ma għamel Kristu inwedek li qalbek tfur blena tal-ġen. Inti jekk tħobb għajdli għaliex iżżomm ġo qalbek. Inti jekk tħobb għajdli għaliex għalija tgħir. Inti jekk tħobb għajdli għaliex ma tridx taħfirli. Jiena għadni nħobbok kollox għadda u mar ara id-bissima ta' dawk it-tfal żgħar. Inħobbok min inti, inħobbok bli tajdli, inħobbok bli tamel, inħobbok bisħiħ, għax fik nara ġbija talla li ħalqek, dinija li mħabba li qatt ma tixjieħ. L-imħabba li nħobbok li twildet ġo qalbi li kibret u tikber fl-emejjel bil-bmod kultant xi tbissima xi ħsieb jew żgħira bl-imħabba bil-qima intiru fil-bogħod. Inti jekk tħobb għajdli għaliex iżżomm ġo qalbek. Inti jekk tħobb għajdli għaliex għalija tgħir. Inti jekk tħobb għajdli għaliex ma tridx taħfirli. Jiena għadni nħobbok kollox għadda u mar ara id-bissima ta' dawk it-tfal żgħar. Inti jekk tħobb għajdli għaliex iżżomm